Zakar fina muleja jishtrifna dawletijek bil-faraġ tal-qlub Lina u f'jismek eħlisna il-sarat li ġarrabna fid-nur Għallas li xomu lej fuq li boti Jien sal-ħtija tawhidek dajfi U l-għadafna midbajja tamuna Sabiex nejxu għal-dejjem safi Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Nixtieqilkom eżis ħuti l-għodwa tajba, ejjew niftakru li din hija l-ikbar grazzja li jagħtina l-mulej li nieħdu sehem fl-Ewkaristija. Ejjew nitolbu ħeġġinna qalbna ħanilqgħu il-kelma tiegħu. Il-kelma tal-mulej matul ir-Randan hija ftit iktar speċjali. Hija vjaġġ biex ngħidu hekk, vjaġġ ta' konverżjoni li l-mulej qed isejħilna għalih. Ejjew nilqgħuha bil-qalb u nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja li nifhmuha, li nagħmluha parti minn ħajjitna u li npoġġuha fil-prattika fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijiet tagħna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Leli Grima. Nitolbu. U Alla li tista' kollox nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna għat-takkejs teħlisna minn dunubietna ħalli naslu b'ruħ safja għal festi tal-Għid li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Ġenesi. Izrael kien iħobb il-Ġuseppi aktar minn ħutu kollha għax kien twilidlu fix-xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu ntabħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru jobboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bisliem. U ħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missirijiethom f'Sikem u Izrael qal lil Ġuseppi: Ara ħutek qegħdin jiraw f'Sikem, ejja ħanibatek ħdejhom. U rħiela Ġuseppi għal wara ħutu u sabhom f'Dotan. U huma rawh mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu kif joqtluh. U bdew jgħidu lil xulxin: Arah, ġej il-ħalliem. Issa ejjew ħanoqtluh u nixħtuh ġo xi bir u mbagħad ngħidu li xi bima selvaġġa kilitu u naraw x'iswielu l-ħolm tiegħu. U Ruben sema u ħelsu minn idejhom u qalilhom: Ma nneħħulux ħajtu. U żied jgħidilhom Ruben: La xxerdux demm, ixħtuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert u la tmiddux idejkom fuqu. Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu lill-missieru. U ġara li malli Ġuseppi wasal ħdejn ħutu nażżawh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem,
u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Imbagħad għadu bil-qiegħda jieklu l-ħobs. Kif rafaw għajnejhom raw karwana ta' Iżmaelin ġejja minn Gilad, bl-ġmla tagħhom mobbija bid-dragant, il-balzmu u l-lawdnu, sejrin iħottuhom l-Eġittu. U Ġuda qal lil-Ħutu: x'se ndaħlu jekk noqtlu l-ħuna u naħbu demmu? Ejjew inbijgħuh lill-Iżmaelin u ma mmiddux idejna fuqu għax ħuna u laħamna hu. U Ħutu semgħu minnu. U għaddew xi negozjanti Midjanin u ġibdu lil Ġuseppi u tellawh mill-bir. U bijaw lil Ġuseppi lill-Iżmaelin b'20 biċċa tal-fidda. U l-Ġuseppi ħaduh l-Eġittu. Il-kelma tal-mulej. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek. Il-mulej bat il-ġuħ fuq l-art. Erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bad qabilhom raġel, il-Ġuseppi mibjuh bil-sir. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek. Rabtulu riġleħ bil-ktajjen, dawrulu l-ħadit ma' unqu, sakemm seħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Niftakru mulej. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-poplu ħelsu, għamlu sejt fuq id-dar tiegħu, ħallilu fideħ ġidu kollu. Niftakru mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu: isimgħu parabbola oħra. Kien hemm wieħed sejt ta' għalqa u ħawwilha bid-dwieli. Tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer ma sar fija u bniela torri, qabbilha lil xi bdiewa u sifer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott, bat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lill-ieħor qatluh u lill-ieħor ħaġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal. Iżda kif raw lill-ibnu, il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom: ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit il-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu: jeqridhom bl-aħnina ta' ħżiena li huma, u l-għalqa jqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu: qatt ma qrajtu fl-Iskrittura il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka? Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Meta semgħu il-parabboli tiegħu, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom. Huma riedu kieku jaqbduh taħt idejhom, ma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta. Il-kelma tal-mulej.
bit-tagħlim tal-Evanġelju. Kif tafu eżis ħuti l-ewwel ktieb tal-Bibja huwa l-Ġenesi, u l-Ġenesi l-ewwel 11 kapitlu tiegħu ngħidulhom preistorja. U x'hekk għandna Adam u Eva, l-ħolqien tad-dinja Adam u Eva u l-bqija. Jiġifieri ma nafux mewt ieħor sa fejn jasal il-valur storiku tagħhom, x'aktarx hemm partijiet minnhom li setgħu ġraw ta' bil-ħaq kif huma u oħrajn huma iktar speċi ta' parabola biex januna nifhmu mhux hekk. Lill-Alla li Alla ħalaq id-dinja, li Alla ħalaq il-bniedem, li l-bniedem ġab it-tnub u l-bqija. L-istorja mbagħad tibda ma' Abraham. Jiġifieri nafu li Abraham eżistu x'hekk bħala il-missier tagħna fil-fidi għax l-istorja hekk ta' bejn Alla u l-bniedem tibda ma' Abraham, din ir-relazzjoni straordinarja. Abraham kellu l-ibnu Iżak, il-kol żgur nafuha l-istorja meta ħassu Alla sejjaħlu biex joffri l-ibnu, imma mbagħad waqfu hekk. U Iżak kellu żewġ titfal, Iżaw u Ġakob. Iżrael, dak li smajnu hekk, Iżrael kien iħobb lil Ġuseppi aktar minn ħutu kollha. Iżrael huwa Ġakob, hekk, Ġakob. Ġakob li kellu 12 tfal subien u li dawn peress li Ġakob kien jippreferixxi, kien iħobb forsi naqriżjed lil Ġuseppi eru għalih. U għamlu dal-pjan li smajna llum biex joqtluh. Imma dnub ta' ħut Ġuseppi, ovvjament għamlu dnub għamlu ħaġa ħażina, Alla bidlu fi grazzja li bija salva mhux biss lil Ġuseppi imma lil ħut u l-familja kollha. U għalhekk Ġuseppi jsir prefigura ta' Ġesu. Kemm importanti din eżis ħut li nifhmuha. Li fid-dinja kultant inġalu lil xulxin imbagħtu, Alla ma jridix din, imma jekk xi ħadd iġalek tbagħti, inti jgħid iva dan għamel ħażin, dan id-dnub tiegħu. Però emmen li jekk tafda falla, jekk inti ma tpattejx u tafda falla s-salib tiegħek u d-batija tiegħek, f'ħin u f'waqtu Alla mis-salib tiegħek joħroġ ħafna u ħafna barka u ħafna grazzja għalik u għal oħrajn permezz tiegħek bħal mill-istorja ta' Ġuseppi. U dan iwassalna l-Evanġelju sabiħ tal-lum, Ġesu li jgħid il-parabola biex jiftaħ għajnejn il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu li kienu qegħdin jippjanaw biex joqtluh. Parabola li fija kważi jgħid l-istorja ta' Iżrael, il-bidbi li huwa Alla, l-għalqa ta' dwiel li hija l-poplu ta' Iżrael. Il-bdiewa li jafdalhom fidejhom il-għalqa huma l-mexxejja tal-poplu ta' Iżrael. Il-profeti li bagħtilhom huma dawk il-qaddejja li bagħat biex jisbor semu u hekk is-sejt il-għalqa. U fl-aħħar jibgħatilhom il-libnu Ġesu. U li huma qatluh u hekk x'jagħmlilhom. Ovvjament Alla ma jagħmlilhomx hekk għax Alla lill-midneb jibqa' jittama u jagħtih il-grazzja biex iwasslu għandu sal-aħħar. Alla ma jaqta' qalbu qatt mill-bniedem, però ta' bilħaq li l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Eżis ħut il-ġebla tax-xewka hija u x'hekk x'ont tkun tibni ħnejja tittirfed kull ġebla sakemm tasal għall-aħħar waħda. X'int tpoġġi l-aħħar waħda, tneħħi l-armar kollu għax iżżomm f'posta. U dak hu Ġesu għall-umanità eżis ħuti. Il-bniedem li jwarrab il-Ġesu ma jistax ħlief jara u x'hekk id-dar tiegħu tiġġarraf, ħajtu tiġġarraf. Il-bniedem li jwarrab il-Ġesu jispiċċa l-ikbar għadu tiegħu nnifsu u tagħajru. U allura llum din il-mistoqsija fundamentali li jeħtieġilna nagħmlu lilna nfusna, jien dari, ħajti, il-familja tiegħi, fejn inkun? Fuq xi qed nipprova nibnija? Fuq ir-ramel? L-affarijiet ta' d-dinja li jispiċċaw jgħaddu? Jew fuq il-blata li hu Ġesu? Blata li tibqa' għal ħajja ta' dejjem.
Inqmu bil-wieqfa kjoġobkom, ħuti Jeżis, Alla tant ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdieni biex min jemmen fih kollu l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu biex aħna nilqgħu dan id-don tal-imħabba billi nindmu u nemnu fi Kristu l-feddej fil-waqt li ngħidu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek, mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għall-insara li jsofru diskriminazzjoni u persekuzzjoni tal-li jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom, nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal dawk li joqtlu u jaħtfu nies innoċenti, għal dawk li l-armi tagħhom huma l-vjolenza u l-moħħrija biex jiltaqgħu ma' Ġesu u fih isibu s-Salvatur, nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal dawk li huma mifrudejn minħabba ġlied u interessi u l-familji biex ibedu minnhom il-għejra, nitolbu mulej kattar l-imħabba. Għalina biex nifhmu l-pjanijiet tiegħek li taf toħroġ il-ġejt anke mid-deni bħal fil-ġrajja ta' Giuseppi, nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Nkomplu nitolbu l-mulej biex iż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna iġġib ħafna barka, tressaqni żjed lejn Ġesu u tressaqna lejn xulxejn biex nirrispettaw u nħobbu lil xulxejn, biex naċċettaw id-differenzi ta' bejnietna li ma jimpurtax li għax ma naqblux f'kollox. Nitolbu l-mulej jibatilna x-xita, nitolbuh jaħlisna mill-pandemija, nitolbuh bil-qalb għall-Ukrajina fil-ħafna problemi ta' gwerra l għaddejja minnhom u anke fis-Sirja u l-Yemen fejn hemm dbatijiet kbar. Nitolbu l-mulej jiġib il-paċi. Nixtieq nitlob ukoll għal dawk kollha, mod speċjali dawk li qegħdin hawnhekk fis-santwarju, dawk li maqudin magħna permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Mod speċjali nitlob għall-anzjani, għall-morda, għall persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li forsi bħalissa qed iħossu ftit iktar mis-soltu t-toqol tas-salib biex iħossu lil Ġesu qrib tagħhom. Nitlob għal dawk kollha li huma bżonn tat-talb tagħna jew fiskiet fiduċja kbira f'Alla li tant iħobbna nresqulu t-talba personali tagħna. Mulej, kun int il-ken tagħna sabiex nintelqu għal kollox fidejk u ma jkollniex għax ninfixlu bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej miżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Xerret fuqna Alla l-ħniena tiegħek biex tħejjina sewwa ċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Siedna.
il-mulej ma'kom. Nerfew qlubna l-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek waqt ġdejt wis-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes lek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu ruħuna Leli Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħedda għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla, u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex f'tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejn. Ġisem ta' Kristu. Dem ta' Kristu ħarisni.
fidejk minni fet dawk li msimer tal-ħatin kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħafferu ħen. Ejjew eżis ħuti, kif qalinna San George Preka, nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab il-ktieb il-kbir tagħna u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamel nitolbuk li aħna nħabirku tajjeb għalija biex niksbu lena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Kuljum it-tajjeb lilkom il-koll. Kienet imbikkiħa l-om den dina fid-batiħa fuq salib jibden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuħa nifed sejf kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja jifniħa ħasset l-om jimbirka